Waħda mill-bidliet fundamentali li ser jagħmel gvern ġdid hija li permezz ta' proviżjoni ineħħi t-taxxa fuq min jaqla l-minimum wage. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li din id-deċiżjoni li ddaħlet inkiss is-sena li għaddiet hija xokkanti. Din is-sena ħaddiem b'komputazzjoni singola li jaqla l-minimum wage se jkun qed jħallas id-doppju tat-taxxa. U fl-2014 bil-pjani ta' dan il-gvern se jerġa' iħallas saħansitra aktar. Joseph Muscat staqsa fejn marret il-kuxjenza soċjali u kif jista' xi ħadd jiġġustifika miżura antisoċjali bħal din. Għall-gvern ġdid, kompla l-kap tal-Oppożizzjoni, mhix aċċettabbli l-imqar persuna waħda li taqla l-minimum wage tħallas l-income tax. Ma nistgħu qatt naqblu li nibdew nintaxxawhom kif qed jagħmel il-Prim Ministru. Għalhekk, gvern ġdid immexxi minni jekk jingħata l-fiduċja se jaġixxi immedjatament biex ħaddiema li jaqlaw biss il-minimum wage flimkien mal-benefiċċji relatati ma jħallsux l-income tax. Joseph Muscat qal li l-kredibilità tal-Prim Ministru hija żero. Dawn laqqas jafu li min jaqla l-minimum wage qed jiġġeluh iħallas it-taxxa aħseb u wara kemm jifhmuhom. Dawn id-deċiżjonijiet abbattuhom il-bart lill-familji dik il-friża ta' veru. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsek bid-dikjerazzjoni tiegħu Lorenz Gonzi u x'qed jimplika li jneħħi l-bonus għal min jaqla l-minimum wage. Al kontrarju l-viżjoni ta' gvern ġdid hija li lil dawn il-persuni jżidilhom il-ħiliet u jtejbilhom il-kwalità tal-ħajja ħalli mbagħad jibdew jikkontribwixxu. Din hija prova ħajja li gvern ġdid se jimxi ġustizzja soċjali. Joseph Muscat tkellem dwar iċ-ċaqliq fl-income tax u qal li l-gvern ma żammx kelmtu fuq dak li wiegħed. Tant li meta tqabbel dak li wiegħed fil-manifest elettorali, Lorenz Gonzi f'żewġ sentenzi biss ma żammx kelmtu 7 darbiet. Apparti minn hekk iċ-ċaqliq fl-income tax huwa turija ta' triq antisoċjali il ħall-gvern għaliex minn dan it-tnaqqis ser jibbenefikaw biss wieħed minn kull 5 taxpayers. Kważi nofs dawk li ser jibbenefikaw miċ-ċaqliq fl-income tax dawn ser jieħdu biss ħaq żewġ ċilindri tal-gass. 2500 persuna li jaqlaw aktar minn 60,000 se jiffrankaw bejniethom 2.6 miljuni f'taxxi. Filwaqt li min jaqla l-minimum wage se jiġi f'taxxat. Tistgħu tifhmuha din. Aħna ma għandna xejn kontra li dawn jiffrankaw it-taxxa, iżda mhux imbagħad tabbil iż-żejr. Il-verità hija li s-silġa nħallet issa u n-nies jafu minn verament irid jaqbes għal ħaddiema. U qal li Lorenz Gonzi firet partit, firet gvern u istet jipprova jifret poplu, madankollu mhux ser jirnexxielu. Joseph Muscat qal li l-gvern matul is-sena d-dieħla ser jirdoppja l-flus li daħħal f'taxxi fl-aħħar 4 snin. Qal li skont l-Unjoni Ewropea Malta kienet fost 5 pajjiżi Ewropej biss mis-27 stat membru fejn żdied il-pis tat-taxxi meta bħala medja fiż-żona euro il-pis tat-taxxi naqas. Joseph Muscat qal li l-problema bażika tal-gvern hija li qed jimxi bl-iskadenzi elettorali u mhux dawk ekonomiċi u d-deċiżjonijiet tiegħu huma dettati mill-konvenjenza u mhux mill-konvinzjoni.